Madwar 2000 student mistenni jattendi għal fiera nazzjonali informattiva dwar suġġetti li jistgħu jażlu għas-sena akademika li jmiss. L-għan tal-fiera hu biex titwassal aktar informazzjoni lill-istudenti u lill-ġenituri biex jigwidawhom jagħmlu l-aħjar għażla. Iddeċidejna nagħmlu fiera nazzjonali fejn l-istudenti kollha ta' Malta fl-iskejjel tal-Istat fil-Form 2 ikun jistgħu jmorru jaraw is-suġġetti differenti u jkollhom iktar informazzjoni biex l-għażla tagħhom tkun aħjar. Is-Sur Kakija nnota li minkejja li ħafna studenti jtemmu l-istudju sekondarju b'suċċess, faxxa żgħira ta' studenti ma kinux qed jirnexxu. Qal li bl-introduzzjoni ta' 4 suġġetti oħra se tkompli tissaħħaħ is-sistema edukattiva li tilħaq lil kull student. Metodu differenti ta' tagħlim ser waslu għal aktar studenti biex ikomplu javvanzaw bl-istudju tagħhom f'livell post-sekondarju. Ħanżidu wkoll suġġetti applikati, jiġifieri suġġetti fejn l-istudent jitgħallem mal-ewwel u ħafna iktar billi jaħdem bidejh mod prattiku, mod hands-on, ħalli nferxu iktar ir-rotot li l-istudenti jista' jkollhom biex ikollhom suċċess. L-edukazzjoni ċavetta li twassal lill-istudenti għall-opportunitajiet ġodda tul ħajjithom u għalhekk li nħasset il-ħtieġa biex jiddaħħlu suġġetti applikati foqsma bħall-agrikoltura u l-ospitalità. L-għan tagħna huwa li filwaqt li nsaħħu dak li hemm diġà inwessaw iktar ir-rotot li nistgħu nofru l-istudenti biex dawk l-istudenti bħalissa mhux qed nilħuhom iktar. Qed nippruvaw nagħtu iktar ċwievet ngħidu hekk biex iktar studenti jsibu dik iċ-ċavetta li tottalihom ħadd tiftaħ il-bieb biex ikomplu jistudjaw. Is-Sur Kakija saħaq li dawn l-inizjattivi qed isarfu biex l-ebda student ma jitħalla barra mis-sistema edukattiva u biex kulħadd ikollu opportunità li jitgħallem b'modi differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.